fl-10 ta' Marzu nofs Malta tivvota fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Il-poplu se jsemma leħnu. Kisser puxċer biex tar. Il-kunsilli ħadem bil-ħaqar. Konna rapportajna mirom maċċej. Vot f'kuntest ta' stabilità fil-gvern. Prim Ministru, illi jiġi għaw jgħu, ikun qed jistieħda l-inkwiet. Skandli ġodda. Korruzzjoni politika ħbib tiegħi li hija taxxa. Taxxa li nħallsu l-kol kemm maħna. U tħassib dwar l-Air Malta, l-isptar Mater Dei. U n-nefqa soċjali. In-nies hemm barra se jiġġudikawna kemm bħala partit kif ukoll bħala gvern. One News janalizza s-sitwazzjonijiet lokali u nazzjonali li ddominaw l-ewwel xahrejn tas-sena. Edizzjoni speċjali nhar it-tlieta 6 ta' Marzu fid-9 ta' flaxija.